Is-sibt fuq Facebook u permezz ta' stqarrija l-Kardinal Mario Grech wassal messaġġ lin-nazzjon kollu fejn fost l-oħrajn appella biex il-poplu Malti u jżomm il-fidi fi Kristu anki f'dan iż-żmien diffiċli u qal li baqa' msaħħad bir-reazzjoni tan-nies tħabbira li kien għamel il-Papa Franġisku meta qal li hu kellu jkun parti mill-kulleġġ tal-Kardinali tal-Knisja. Monsinjur Grech kompla billi qal li ħafna ħassew sens ta' sodisfazzjon għax la darba l-Papa ftakar fil-poplu Malti waqt li kienet jaħseb dwar il-konċistorju li huwa l-ogħla organu fil-Knisja Kattolika li miegħu jikkonsulta ifisser li minkejja iċ-ċokon tagħna jaf bina u għatenna l-Knisja minkejja d-difetti u l-iżbali għatanda l-eruq fil-qalb tal-poplu, is-sinjali qed juru li l-Knisja fadlilha post f'nofsna. Kompla billi qal li huwa kruċjali li l-fjamma tal-fidi ta' Kristu tibqa' tixel fil-qlub tagħna u fil-familji tagħna u qal li din ir-reazzjoni ġiet innutata fil-jiem li għaddew u hija indikatur ċar li Kristu għadu jammar magħna. Il-Kardinal għala il-messaġġ b'talba lejn l-Awċin u l-Maltin biex bl-interċezzjoni ta' San Pawl missierna li qabbadna il-mixja wara Ġesu u tal-Madonna ta' Pinu li eżempju tal-imħabba materna nkunu imwiżna biex immiddu passi xkejknin fit-triq tas-sewwa. Intant għal dan il-jum speċjali twassal ukoll messaġġ imqanqal mill-Isqof ta' Għawdex il-Monsinjur Anton Tewma fejn qal hekk. U nweduh lill-eminenza tiegħu Monsignor Mario Grech illum, nweduh li insostnuh mhux biss bit-talb tagħna, mhux biss bis-sapport affettiv tagħna, imma fuq kollox inweduh ukoll li se nkunu miegħu, se nkunu qrib tiegħu fil-momenti kollha tal-esperjenza li ser jagħmel flimkien mal-Papa Franġisku u se jibqa' żgur u jkun għalina punt ta' riferiment mod speċjali għalina s-saċerdoti Awċin, punt ta' riferiment fil-ħidma tagħna tal-pastorat tal-appostolat li aħna msejħin għalih. James Aronellu, Net News.